Anzjan ta' 91 sena residenti ta' Sliema spiċċa l-isptar Mater Dei għall-Kura isofri minn ġrieħi gravi wara li kien attakkat minn ħalliel li saraq lil martu li għandha 87 sena. Il-każ seħħ fi triq Nikolo Iżwart is-sibt filgħaxija meta raġel li skont il-qraba tkellem bil-Malti ħataf ġisirana tal-perli li kienet madwar l-anzjana. L-istess qraba ddikjaraw li l-anzjan għala daqqa ta' pon meta prova jgħin lil martu, dan bil-konsegwenza li waqaf l-art. Fil-post issejħet l-assistenza ta' tim mediku mill-Isptar Mater Dei li ħalli l-anzjan għall-kura permezz ta' ambulanza. Dan huwa biss l-aktar riċenti minn sensiela ta' każi li seħħew f'ta' Sliema u li fil-mira tagħhom kien hemm l-anzjani. Il-każ seħħ biss 3 ijiem wara li żewġ persuni tresqu l-qorti akkużati li ħebbew, sawtu u weġġaw anzjana mill-Maċedonja biex jippruvaw jisirqula basket li kull ma kellu 50 euro, mobile u passaport. F'dan il-każ għax l-anzjana resistietom qabdu jtuha tant li spiċċat b'5 punti frasa u bidejha fil-ġibs miksura minn 3 postijiet. F'kummenti lil The Times of Malta kelliem mal-Pulizija konferma li ta' Sliema u San Ġiljan fl-aħħar xhur esperjenzaw żieda fis-serq.